U ta' privileġġ għalija li nkun parti mill-Parlament Malti fejn ħanipprova nsarraf din ir-responsabilità f'ħidma partikolarment għall-Lawċin li esprimew fiduċja fija. Hekk qal Kevin Kutajjar, id-deputat il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista li ntażel mill-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit biex jimla l-post battal minn David Stellini. U għamel kelmtejn tal-okkażjoni ftit tal-ħin wara li ħal ġurament tal-ħatra bħala deputat tal-Oppożizzjoni. Inħossu koll responsabilità li dik il-parti tal-elettorat minn għawdex illi oġoba tatini il-sosten tagħha biex inkun qiegħataw. Dik ir-responsabilità nħossa u ħaniprova nġorra u nsarrafa fġid għal-pajjiżna u koll l-għalix le għal-għawdex li l-gżira ġej minna jena. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija esprima l-konvinzjoni tiegħu li l-viżjoni ta' Kevin waħda ċara u nadifa li kapaċi ġġib lil pajjiż flimkien ħalli nġibu l-aħjar riżultat anke minn min jibża li mhux kapaċi jasal minn rajħ. U appella lill-Speaker u lill-Gvern biex Kevin Kutajjar, avukat kollega u għawċi li jħobb lill-Gżira, jingħata l-opportunitajiet kollha biex l-abbiltajiet tiegħu jitgawdew minn kull min irid jaħdem għall-pajjiż. Byron Camilleri, l-wib tal-Gvern fisem il-kollegi tiegħu awgura lil Kevin Kutajjar ħafna snin ta' ħidma għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. U minnaħa tagħha deputat Speaker Claudette Buttigieg qalet li hu ta' onura liha li millum se tibda ssejjaħlu onorevoli membru tal-Kamra tar-Rappreżentanti.